Ġentlom, raġel tal-familja, politiku onest, bniedem ta' prinċipju, leali u qrib in-nies. Dawn kienu biss uħud mill-aġġettivi li bihom kien deskritt Censu Tabone mill-ogħla awtoritajiet ta' pajjiżna imma wkoll minn politiċi li kienu spalla ma' spalla miegħu, raba u personalitajiet oħrajn li ħadmu mill-qrib ma' Censu Tabone. Il-President ta' Malta, Giorgia Abela, li bħalu Censu Tabone serva bħala kap tal-Istat, jitkellem dwar l-umanità u l-umiltà tiegħu. ċertament bħala bniedem illi l-poplu tagħna jibqa' jiftakru bħala bniedem fabbli ħafna, tħul immens, bniedem illi huwa caring, jaħseb f'ħaddieħor u l-ħajja politika tiegħu jiena ngħid ukoll il-ħajja professjonali tiegħu bħala tabib dejjem rinfaċċatu ma' nies li għandhom bżonn għajnuna, nies li huma fid-tbatija. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi deskriva lil Censu Tabone bħala mudell tal-familja attwali sal-lum. Jiftakru bħala politiku fil-Parlament fi żmien li hu kien Speaker u qali Censu Tabone ġab timbru speċjali għall-Presidenza. Iktar minn hekk, il-Prim Ministru semma l-kwalitajiet ta' Censu Tabone bħala politiku u bħala bniedem. L-reazzjoni kienet li Malta tilfet personalità kbira li għal kważi 100 sena ta' ħajjita faslet id-destin tagħna l-kol u li l-kol kemm aħna nafu lilu l-personaġġ ta' Censu Tabone l-kwalità tal-ħajja li qed ngħixu llum. Kien eżempju klassiku ta' politiku illi jifhem xi tfisser tkun ta' servizz għall pajjiż, jifhem xi tfisser li tagħmel sagrifiċċju personali u jifhem xi tfisser illi tkun dedikat għal ħaddieħor. Għal President Emeritu Edi Fenekadami bil-mewt ta' Censu Tabone u tilef parti minnu għaliex kienu ilhom qrib xulxin sa mill-1962 fiħdan il-Partit Nazzjonalista. Fil-waqt li semma l-kisbiet ta' Censu Tabone fil-kamp mediku anke f'kuntest internazzjonali u l-kontribut validu li tagħtu lill-karriera politika tiegħu anke fil-kabinett immexxi minnu, Edi Fenekadami deskriva lil Censu Tabone b'dan il-mod. Censu Tabone kien bl-Ingliżi jgħidu a man of many parts. Kellu ħafna kwalitajiet. L-ewwel kwalità li kienet distingwih żgur kienet l-imħabba tiegħu lejn il-familja. Kien raġel tal-familja. Għandi ammirazzjoni kbira għal dan ir-raġel li ta' kontribut kbir lil pajjiżna, kontribut fil-politika, kontribut fil-mediċina u l-ikbar kontribut jien bħala simbolu raġel tal-familja verament Malti awtentiku. Ex-President ieħor ta' Malta Ugo Mifsud Bonnici ħadem qrib tiegħu fl-ewwel kabinett li mexxa Edi Fenekadami mill-1987. Censu Tabone kien bniedem mimli enerġija, sens ta' ġustizzja, kuraġġuż u kapaċi jieħu deċiżjoni. Luis Gallia li llum qed iservi f'istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea wkoll kien Ministru f'dak il-kabinett. Bniedem ta' enerġija, bniedem ta' entużjażmu, anke il-ftehim ma jkunx fuq il-bażi li jkun tkellemu, taraħ iħaddnu dak il-ftehim, isegwih b'lealtà sħiħa, b'umiltà. Lorenz Gatt kien Ministru fl-istess kabinett tal-1987. Raġel fil-versens kelma. U jien għalkemm konna kollegi, dalli kont nħossu iżjed qisu missieri mill-kollega. Bħala missier iżjed bħala kollega. L-ex-Ministru Michael Renfalo, kandidat kemm il-darba fuq l-istess distrett ta' Censu Tabone, iddeskriva lill-ex-President ta' Malta bħala ġentlum. Politiku onestissimu, politiku ħabriki. Il-Kummissarju Ewropew John Dalli ħadem qrib ħafna ta' Censu Tabone fuq livell ta' partit kemm fi snin fl-Oppożizzjoni sal-1987 u anke bħala segretarju parlamentari fil-kabinett li fih kien Ministru Tabone fl-1987. Tista' tgħid kont nom fl-esperjenza tiegħu għaliex kien bniedem li partikolarment li kont għadni fl-ewwel esperjenza tiegħi fil-kabinett kien jagħnini bil-kbir dik li hija kif għandna nieħdu l-affarijiet mhux bil-għaġla u li nagħmlu dak li hemm bżonn isir. Michael Falzon ukoll ħadem miegħu fuq livell ta' partit. Dejjem sibtu bħala bniedem illi huwa bniedem ġenwin u ma naħsibx li kien juża l-politika għal-ebda skop biex jara l-pajjiż quddiem. Censu Tabone kien l-uniku ministru li serva taħt il-Prim Ministru Borċ Oliveru taħt Edi Fenekadami. Alexander Kakia Zamit kien fil-kabinett ta' Borċ Oliver miegħu u Tabone ħafidejh il-portafoll li kellu qablu Kakia Zamit. Kont tara li hu bniedem veru jaqbeż għad-drittijiet tagħna ma jobot il-ħadd u kien anki bniedem kapaċi.
Richard Muscat ħadem ħafna fl-għażat il-Fondazzjoni ta' ħsieb u riċerka politika tal-Partit Nazzjonalista illi waqaf ċensu Tabone. Miegħu kont nimxi spalla ma spalla fuq bażi ta' ħidma ta' kuljum. ċensu Tabone kien beda din l-attività unika tiegħu fiħdan il-partit bħala viċi kap permezz tal-iskola politika. Il-professur Henry Frendo analizza fid-dettall l-ħajja pubblika u politika ta' ċensu Tabone f'biografija li ħareġ dwaru fuq iż-żminijiet ta' qabel u wara l-indipendenza, inkluż is-snin ta' Mintoff u l-bidla fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista fl-1977. Kariga li għalija ma' Edi Fenekadami kien ikkontesta wkoll l-istess ċensu Tabone. Sar fi-66 Ministru tax-xogħol. Ministeru importantissimu dak iż-żmien illi fih ċensu Tabone ta' kontribut naħseb jiena konsiderevoli ħafna. Bħala tabib tal-għajnejn ċensu Tabone kiseb ammirazzjoni internazzjonali għar-riċerka li għamel dwar it-trakoma. Martin Balzan u l-President attwali tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija illi tagħha sal-lum ċensu Tabone kien għadu President onorarju wara li waqqafa. Kien bniedem tabib eżemplari. Jiġifieri bil-karattru tiegħu, bil-mod kif jitkellem, bil-mod kif iġib ruħu fil-professjoni medika kien eżemplari. Ma setax jonqos li nitkellmu wkoll mal-familja ta' ċensu Tabone. Filip Farrugia Randon u miżżewweġ lil Helen waħda mill-bniet ta' ċensu Tabone. Minkejja li hu ir-raġel ta' bintu jiddeskrivi lil ċensu Tabone bħala xejn inqas minn missier, bniedem tal-familja. Għallimna ħafna kif tista' tkun missier ta' familja u raġel ukoll li tħobb lil mara tal-aħħar moment. Għal-bieraħ kien qed jaraw it-television u mama għaltlu, alright, jen statu ftit idea u bada jbusi l-idea, ma għanna mrat sal-axħar moment maħħa. Anton Tabone, l-ex-speaker tal-Parlament ukoll u parti mill-familja, jiġi in-neputi ta' ċensu Tabone, Missier Anton jiġi ħuħ. Kien perswasiv ħafna, imma fuq kollox l-iktar ħaġa li kont nara li kien jibqa' jippersisti fid-dialogu ma' kulħadd. Reazzjonijiet li huma xhieda ta' min verament kien ċensu Tabone bniedem li serva lil Malta u lil poplu tagħha u ħalla t-timbru tiegħu fl-istorja politika ta' pajjiżna.